stajna smajna mill-Partit Nazzjonalista. U l-iktar miżura b'saħħitha li għamilna biex niġġieldu iż-żieda fil-prezzijiet. Is-sussidji qawwijin li tajna fl-enerġija u fil-fuels. Warrabnihom kif qalilna biex nagħmlu l-kap tal-oppożizzjoni u ħallejna is-suq internazzjonali jiddetta is-suq Malti. Dik hija politika illi warrabnija kompletament aħna. Tlaqna fil-pandemija fej waħda mid-deċiżjonijiet strateġiċi li konna ħadna f'Ġunju tal-2020 kienet saħansitra li naqqasna l-prezzijiet tal-fuels biex ngħinu fl-irkupru ekonomiku. Deċiżjoni oħra strateġika kienet li nżommu il-prezzijiet tad-dawl stabbli u tal-ilma. Immaġina kieku dan il-pajjiż għamel kif għamlu pajjiżi oħrajn u ħalla s-suq tad-dawl jerfa' rasu kif refa' rasu f'pajjiżi oħrajn, kemm kien ikollna pressjoni ta' inflazzjoni ġewwa pajjiżna li min kien se jerfaħħa l-aktar. Iż-żgħir u l-middle class, l-ikbar pis li kien se jiġi merfuħ, kieku aħna ħadna deċiżjoni li għollejna d-dawlu l-ilma u l-fuels, kien se jerfaħħa l-iktar iż-żgħir u min jiflaħ l-inqas.